2800 żagħżugħ u żagħżugħa mhux se jitħallew jivvutaw fir-referendum ta' Mejju li ġej dwar id-divorzju għaliex il-kummissarji li tqabdu mill-Prim Ministru Lawrence Gonzi iddeċidew hekk. Fi sqarrija l-Partit Laburista ħareġ jikkundanna din id-deċiżjoni li minħabba fiha ammont sostanzjali ta' żgħażagħ se jiġu mċaħda mid-dritt tal-vot fir-referendum dwar divorzju responsabbli. Ir-riżoluzzjoni approvata mill-Parlament kienet tippermetti li wara li l-President ta' Malta jiffirma r-rid fi żmien 15-il ġurnata, il-Kummissjoni tippubblika dan l-istess rid fit-18 ta' April. B'hekk kien jilħaq jiġi ppubblikat reġistru elettorali ġdid li jinkludi lil dawk kollha li jalqu 18-il sena bejn l-ewwel ta' Ottubru 2010 u l-31 ta' Marzu 2011. Wara li fil-bidu l-Kummissjoni Elettorali kienet qablet ma' din is-soluzzjoni raġonevoli jgħid il-Partit Laburista, il-kummissarji nominati mill-Prim Ministru Lawrence Gonzi bidlu l-pożizzjoni tagħhom. B'hekk inħolqot sitwazzjoni anomala fejn se jkollna reġistru elettorali ġdid li se jiġi ppubblikat f'nofs April iżda ir-referendum se jsir fuq reġistru antik. L-aktar konsegwenza ċara ta' din id-deċiżjoni jgħid il-Partit Laburista li aktar minn 2800 żagħżugħ u żagħżugħa se jiċċaħdu mid-dritt tal-vot fir-referendum. Il-Partit Laburista jgħid li dan huwa aġir antidemokratiku min-naħa tal-Partit ta' Lawrence Gonzi.